Il-membru parlamentari Ewropew Peter Agius għamel sjara uffiċjali lill-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ fejn saru diskussjonijiet fil-fond dwar diversi żviluppi leġislattivi u finanzjarji tal-Unjoni Ewropea li joqgħdu direttament lill-intrapriżi Maltin. Id-diskussjonijiet iffukaw fuq il-budget Ewropew, in-negozjati fuq il-liġijiet li naqsu l-piżijiet fuq kumpaniji, kif ukoll fuq l-aċċess għal fondi diretti mill-Unjoni Ewropea. Rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ jenfasizzaw id-diffikultajiet li qed jiltaqgħu magħhom l-intrapriżi Maltin biex jaċċessaw dawn l-opportunitajiet. Peter Agius saħaq fuq l-ħtieġa li jiġu evitati l-ostakli nazzjonali u ħeġġeġ il-ħolqien ta' konsorzji Maltin biex japplikaw direttament għal fondi ta' innovazzjoni u sostenibilità mill-Brussell. Il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-Green Deal u l-liġijiet ġodda li jimponu taxxi Ewropej fuq trasport bil-baħar u bl-ajru. Hawn Peter Agius enfasizza l-bżonn ta' klawsoli ta' salvagwardja l-Gżejjer sabiex tiġi protetta l-kompetittività ta' Malta.